Imwissi minn Maġistrat Antonio Mizzi biex jagħmel moħħu hemm missier ta' 55 sena minn Lisla illiberat minn kull akkuża wara illi jibnu ħafirlu u qal lill-qorti li dak illi ġara kien biss argument żgħir tas-soltu. Il-każ seħħ ħamis filgħodu għal ħabta tal-11 meta l-ġuvni li għandu 16-il sena indarab ħafif wara ġlieda ma' missieru fid-dar tal-familja fi triq it-Tarzna fl-Isla. Il-missier qabad sikkina u laqat mod ħafif lill-ibnu. Fil-qorti tifel qal illi kull ma kellu kienet girfa fuq spaltu x-xellugija u sosna illi missieru ma kellu ebda ħsieb illi weġġaw. Ta' ġuvni ta' 18 sena kellha sentenza tagħha ta' 3 xhur priġunerija konfermata mill-qorti tal-appell. L-om kienet instabet ħatja mill-qorti tal-maġistrati illi ma ħallix lill-eks raġel tagħha jara lill-ibnu. Waqt li l-qorti tal-appell qalet illi l-mara ġabet kull skuża biex żewġa ma jarax lit-tifel, żiedet tirrimarka illi hija tal-mistħija li każ ta' separazzjoni li bdiet fl-1994 intemm fl-2007. Ta' 5 titfal li kienet qed tiġi mfittxija f'diversi pajjiżi fosthom fit-Turkija, l-Ingilterra, l-Olanda u l-Belġu fejn anke nħareġ mandat ta' arrest Ewropew ammettit fil-qorti li wettqet frodi ta' 320,000 euro fl-aħħar sentejn. Il-mara ta' 36 sena miż-Żurriq nefqet il-flus kollha għal bżonnijiet ta' wlieda, is-settiljat djun li kienu akkumulaw waqt l-ewwel żwieġ tagħha u anke bagħtet ammont ta' flus lir-raġel tagħha li huwa Tork. Il-qorti ordnat li l-mara tinżamm taħt arrest preventiv sakemm isir rapport mill-uffiċjal tal-probation.